Għawek għanna il-kacċatora, it-tiġiġa alla kacċatore. Tiġiġa vera tfuq. Għawek jien nessa kull ma jonqos nżid it-tadam. Se it-tadam jħobb insajru ftit ġodin ir-riċetta. Għalli jassir ftit ieħor, ma mhux ħafna, forsi jatfadal li 15 minuta fuq narbax. U ħan nitfa' ftit żebbuġ mhux ħażin. Mela, ħan nerġgħu naraw x'għamilna. L-ewwel lejna l-bassal, propja stimjajnieh. Żidna l-konserva u l-imbit. Wara li għamilna dan, kellna ċans nippreparaw il-ħaxix, sinneħ tajjeb, kellna t-tiġiġ li xwejneħ fil-griljoza biex neħjulu x-xaħmiet, u mbagħad wara li sajjarnieh fil-griljoza għal madwar 20 minuta t-tiġiġ tfajnieh mal-basla u il-konserva u l-imbit. Wara li għamilna dak, għattajna l-ħaxix, kellna ftit faqqieħ, bżar aħmar ħelu, mill-aħmar, aħadar, isfar u għattajna flimkien u ftit zunnarija. Issa fl-aħħar, u kelli t-tom u kol, xi 6 sinnit tom kbar, nħobb nħallihom sħaħ, issa fl-aħħar żitt iż-żebbuġ u t-tadam. Nħallihom isiru ftit daqs 15 minuta bin-nar baxx dejjem, inteħ ftit tursin u nista' nservi. U jinsa nservi mar-ross li qed ninsajru bil-fwar. Minn hemmhekk għandi ikla kompleta. Ġod il-borma xi preparajtilkom. Hawnhekk preparajt ftit ħut dal-gost tiegħi jiena li nsajr il-ħut. U l-aktar ħaġa interessanti li l-ħut ikun ħut żgħir tal-aljotta ngħidlu jiena, f'dal każ huma vopi żgħar, u jiena grazzi għal konis fix-xop ittihom li u tladdafhom li fil-fadda s-servizjatu il-kulħadd. U barra minn hekk, meta jiena ikolli dan il-ħut frisk tajjeb, naqbad daqs 500 ml ilma. Żewġ sinnit tom kbar, nitfaħħom fl-ilma u basla mqatta. Issa jiena naqbad il-Nutrimix. U din l-aktar ħaġa li toġobni, għax il-Nutrimix ittik farmaċija fid-dar tiegħek il-magna li tibnili l-ikel għal saħħa aħjar. Issa jiena hawnhekk naddaftu zaqqu all-right, grazzi għal konings fix-xop. U hawnhekk kelli ċans għallejtu, jiġifieri għamilt l-istok tiegħu, u bix-xewk kollox u bir-rasb kollox jiena ħanamel l-istok. Issa dal-istok nista' nservih bħala soppa tal-hut. Jew nista' nservih mar-ross, jew nista' nagħmel għaljotta. Ngħidilha jiena ta' tradizzjoni tagħna, ġifieri naqlu l-basla, t-towma, il-karfus, tagħmilha kif trid inti, però llum għall-benefiċċju ta' dawk li jħobbu l-ħut bħali, ħanagħmel soppa tal-hut. Mela l-ewwel ħaġa li għamilt sajjart il-ħut, importanti, 50 ilma daqs 500 ml ilma, bil-basal u t-tom. Issa hekk l-estejt ftit ħaxix jiena, u din l-aktar ħaġa li toġobni n-Nutrimix għax hija ekonomika. Mela b'4 ħutiet biss, tagħmilx aktar minn 4 ħutiet żgħar, 4 ħutiet, basla waħda, żewġ sinnit tom, sajjarnihom dawk. Arabali hija waħda jew 2 żgħar. Karotta waħda jew 2 żgħar. Sewwa, issa jiena nagħmel ftit ħaba illum, nista' nagħmel ħaba għax bħalissa żmien il-ħaba vera tajjeb, u nista' naqqas ftit mill-ħaba, skużawni ftit. Naqqas ftit għax importanti ħafna li jekk tit it-tomiet fin-Nutrimix ħajibqgħu hemm, ħanitfa' żewġ werqiet, issa dan nitfgħu iktar quddiem. U għandi il-karotti. Għandi karotta, żewġ arabali żgħar, żewġ weraq ħaba, basla li sajjarnija, tom li sajjarnih kellna 2 u 4 vopid biss. Issa kull marrit 500 ml u issa jiena l-ewwel insajjar u mbagħad nista' nżid likwidu kemm irrid jiena. Din hija soppa tal-ħut li l-ħut huwa frisk sajjarnih u qed insajruh bix-xewk kollox. Jiġifieri Nutrimix peress li tagħmel 32,000 dawra fil-minuta ħajkolli l-opportunità li x-xewk ħajkolli ċans nuża il-kalsjum kollu li fih. Ħajkolli ċans li jdub u jiġi likwidu. Araw, grazzi għan Nutrimix li din m'għandix element imma tagħmel kinetic energy
bl-istess dawrit 32,000 dawra issajjalli fi 8 minuti biss. U hekk għandna is-soppa lesta. Infakkarkom li qed nagħmlu is-soppa fin-Nutrimix. In-Nutrimix m'għandix element, imma qed issajjar kinetic energy, qed insajru s-soppa tal-ħud bix-xewk kollox. Hekk inti segwi tajjeb tara kemm hija effiċjenti u professjonali in-Nutrimix. Ittina dil kwalità ta' soppa u daw kollha li jafu x'ġifieri tikol il-ħud bix-xewk mitħun imma jiġi likwidu kemm huwa importanti għal saħħitna. Din hija soppa vera sempliċi li kull ma għamiltu huwa 2 weraq ħabaq, 4 ħutiet mollija, basla waħda, 2 sinnit temm li l-ħut il-basal temm kienu msejrin, il-ħabaq, it-sunnarija u l-qarabali kellna 2 żgħar tfajnihom fin-Nutrimix. Nista' nservih bil-ħabaq jew nkella bi ftit tursin żgħira fil-wiċċ dak skont il-gosti tiegħek. Mela hemmhekk għandna il-ħut nistgħu ngħidu ħut bnin ħafna jien fil-verità il-gost tiegħi li jiena fil-għaxija meta nasal id-dar tard ngħid ħagħmel soppa. U ngħidilkom il-verità, soppa tal-kull kwalità nagħmel, speċjalment tal-ħaxix, il-ħut, it-tiġiġ, it-tieni ċans li bawl żgħira. Daqs di, pereżempju, jkun biżżejjed li nintela għaliex għax ikolli n-nutrienti kollha fiha. M'għandix għalfejn noqgħod nikol aktar milli suppost. L-istonku tagħna mhux daqshekk kbir li nikol ħafna, allura inti kif tidra. U s-soppa li fiha l-vitamini u n-nutrienti kollha saħħitna tiswa mitqlu deb. Allura għalhekk nirrikomanda li inti tiġi u tara anka in-Nutrimix jew iċċemplinna fuqha, ċemplinna sirqa f'dwara aktar. Nħu gost anka s-saqsija li jantik iktar informazzjoni. Il-gost tiegħi wassallek il-messaġġ li tajjeb li sibta li għalik. 2-1, 4-4-4-3-7. Jina qiegħda għas-servizz tagħkom. Ħanuħu l-opportunità nirringrazzja l-World Marketing tal-li tipprovdilna dawn l-għodda hekk importanti fiċ-ċina tagħna. Nirringrazzja l-Big Fresh tal-Mostaħ xejjex kollha. Il-Snow White Meat and Poultry għall-laħmijiet li tipprovdilna ġodda l-programm. U barra minn hekk nixtieq nirringrazzja l-Konis fix-xop għall-ħut fris li tipprovdilna minn San Pawl il-Baħar. Kif ukoll nixtieq nirringrazzja mill-qalb lil Scott Supermarkets ta' Malta kollha għal groceries li jipprovdunna u l-Emmys biex ituna nuts, il-pecan nuts, kull tip ta' nuts, il-Buckwheat, kull oġġett wieħed, kull oġġett ieħor li bħal dawn l-affarijiet l-importanti għal saħħitna. Jiena nistedinkom, nirringrazzjakom, nistedinkom li tiktbuli u ssaqsuni dak kollu tixtiequ intom u tiġu żuruna. Ejja żurunna l-fira l-kbira, ejja duq xi ħaġa tajba, ejja l-festa tagħna, il-festa li nintaqgħu nsiru nafu aktar il-xulxin. Intom tafuni sew, ma nixtieq nafkom iktar mill-viċin. Grazzi ħafna tal-isseguni u tuni l-opportunità li kolli aktar entużjażmu biex nibni aktar riċetti, aktar programmi li nħossom ta' interessa lija x'janka jien nitgħallem meta jiena nirriċerka u meta jiena nipprova nibni aktar riċetti u nieħu gost li intom tagħmlu dawn ir-riċetti. Grazzi ħafna. Ħanna x'qed nagħmlu hawnhekk. Mela ħanna l-kaċċatore kif sar. Hawnhekk għandna ikla bħal din nistgħu ngħidu tikkumplementa il-familja kollha hija ngħidu hekk. Il-familja kollha. Tibżax issajr fis-sistema waterless u tibżax issajr fuq nar baxx. Ħajsillek fil-ħin. U hawnhekk għandi gradilja tas-sistema waterless. Nista' ngħid is-sistema waterless għandha l-aċċessorji kollha il-borma ovali, il-borma kbira, il-borma tan-nofs, il-borma bil-passatur u saħan sitra anka l-gradilja. Anka l-gradilja. Kemm inħobba dil-gradilja? Ħanġibu ftit ilma tan-nimbus, nitfgħu ftit ilma, hemmhekk qed jiġi l-ilma boċċi dejjem nagħmilulkom biex daw kollha li qed iseguni jindunaw f'liema kundizzjoni tkun biex jiena nixwi. Mela jiena kull ma rrid huwa jekk ikolli hot plates, slow cooker u terazzin bi gradilja jiena jisni għandi barbecue is-sena kollha. Hawnhekk qed nagħmel biċċa perżut tal-koxxa biex intikom l-idea nagħmlu mod jiena. Ġiet ħabiba tiegħi jew ħbib tiegħi u rrid nikkomplementa xi ħaġa. U kull ma kelli biċċa perżut tal-koxxa. Bil-sistema waterless jiena nista' nagħmel ikra. Se nagħmel f'din ikra.
Għandi ftit perżut tal-koxxa, għandi ftit kurrat, kelli żewġ kurrat u 5 tadamiet ikun biżżejjed. Mela f'dal każ jien issa ħalli qed tinxtewwa tajjeb, nagħlaq bil-għatu nista' ikolli l-opportunità wkoll tinxtewwa sew, jiġifieri di mhux se toħel ħafna mal-bor mara. Ara ġiġa bdiet tinxtewwa, kif tfajta dirett bdiet tinxtwieli. Issa di xotta allura ma tantx għandha likwidu daqskemm kieku għandi tiġiġa. Allura jekk teħel mal-taġen mal-gradilja toqgħodx tinsara magħha. Issa, f'dak l-istess xaħam u gravy li ħaterħi l-gemin, ħan nitfa' daqsxejn kurrat. Jiena ġieli dawn l-affarijiet nħobb nagħmilhom. Anka starter f'nofs il-mejda. Nieħu gost li pereżempju jiġu ħbib tiegħi u ngħid ħa nagħmlu xi ħaġa ta' malajr. U fi ftit sekondi nistgħu ngħidu tadam, kurrat, ftit perżut tal-koxxa, seta' kien ħut, seta' kien tiġiġ, seta' kien oġġett ieħor li inti tixtieq. Allura hemmhekk kellek iċ-ċans li inti tikkumplimenta anke lilek innifsek u l-familja tiegħek b'xi ħaġa li tieħu gost kull. Hemmhekk għandna tadam, għandna il-kurrat u il-gemin qed issir il-persut tal-koxxa. Mela s'issa għamilna s-soppa, għamilna wkoll il-Buckwheat qed isir, imma issa wasalna wkoll biex nagħmlu ftit juice. Infakkarkom li grazzi għal word marketing li għandna il-Paris juicer, kemm importanti għal ħafna minna li jkollna l-juicer, speċjalment dawk li jħobbu jagħmlu juicing. Juicing tal-larinġ, juicing tal-pitravi, juicing tat-tut pereżempju, bħalissa ħanqabdu ftit tut, jinħsiltu tajjeb, jien proprju ħanamlu mal-ġelat dak, ma nagħmel ftit tut żgħira, ftit tut nikkumplementaha biċċa pitrava jew tnejn, tant jagħmel toma tajba l-pitravi mat-tut, niggarantilek jekk tibda tagħmlu ħatibqa' tagħmlu u ħanamlu ftit larinġ. Il-larinġ jidħol f'ħafna juicing għax il-larinġ għandu it-tomati jew partikolari u importanti ħafna nżiduh ma' ħxejjex, pereżempju spinach, brokkoli, karfus, dejjem nejn bit-tomat tal-larinġ ħalli nibni. Dejjem nibni. Hawnhekk għandek żewġ reċipjenti, wieħed biex nieħu l-fibers u l-ieħor biex nieħu l-juicing. Il-fibers tista' terfgħu u kull ma tittamel huwa tixal u nibda nasar ftit ftit. Mela hawnhekk għandi t-tut, għandi il-pitravi u għandi l-larinġ. Jiena nħobb l-juicing, hawnhekk għandi l-juicing, ara ħandawru xejn il-magna ħalli tkunu tistgħu taraw il-juicing tajjeb. Għandi l-juicing hawnhekk. U l-juicing inħobb l-juicing ħallih magħluq biex il-flavors jitħaltu sew. Għandi it-tut hemmhekk, għandi l-pitravi u l-larinġ. Ara kif tħaltu tajjeb. U dak huwa l-juicing li aħna għandna illum minn dak il-larinġ, pitravi u tut. Jiena naħseb hija xarba tajba ħafna, hija għal saħħa aħjar u dak li nirrikomanda li hekk inti ikollok ix-xorti, ikollok sistema bħal din, dan il-juicing jiswa kemm jiswa. Għax la fih preservattivi, la fih ilma waqqas zokkor artifiċjali, dik ħan nirrikomanda lilkom biex intom tagħtu każ saħħitkom. Nawgura l kulħadd ikun f'saħħtu, importanti ħafna. Hawnhekk għandna l-ikla qed issir, ikla ta' malaj ngħidilha jien ngħidilha il-healthy fast food. Il-healthy fast food fil-grilja tis-sistema waterless. Araw xi ġmiel. Araw kif qed tinxtewwa sabiħa. Tara kemm sabiħa xi ġmiel? Xi ġmiel. Vera, għas għandek ċans taħseb biss il-grilja tis-sistema waterless ittik sodisfazzjon. Jekk inti ħadd tagħmel gemin, sausages, tiġiġ li joġob lilek. Użomlu kikċina nadifa. Għaliex? Għax ma tarmix fuq.
U dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Ħanifqu hemmhekk, ħalli issa naraw x'imiss u nħorġu l-ikla llum. Imma però nixtieq nagħmlilkom ġelat tajjeb. Hawnhekk għandna r-ross u l-ħaxix li sajjarna fis-sigvaper, hawnhekk għandna il-Buckwheat, il-gammon li sajjarna fl-imkien, il-kaċċatore, u issa malaj ħan nagħmlu ġelat. Biex nagħmlu l-ġelat għandna bettieħ, banana u tut. Issa jmien miegħu ħanżid dawn il-fibers li kellna tal-juicing. Kollox kien maħsul u nadif u l-fibers kienu il-pitravi, it-tut u l-larinġ. Tlaqna. Għawek għanna il-ġelat lest, dina nħu l-opportunità nirringrazzjakom, nixtieq verament nintaqa' magħkom il-Monte Cristo, din il-ġimgħa nkunu hemm is-sitta ta' filgħaxija l qudiem u kull ma fadalli hu ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuni, appuntamenta ieħor għall-ġimgħa d-dieħla u sadattant nixtieqilkom vera is-saħħa u dan il-ġelat għalikom. Saħħa.